Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo huwa t-tielet deputat li naqas milli jitlob skuża tal-gidba Igrant meta mitlub jagħmel dan b'mod pubbliku. Meta kienet jusem fuq il-programm Kollox Bla Kulur fuq F Living, Vassallo ġi sfidat kemm ir-rappreżentant tal-Partit Laburista Sandro Kraus u anke mis-semmija permezz ta' telefonati sabiex jitlob skuża għal din il-kalunja fil-konfront tal-familja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Kalunja li l-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu. Jgħid li jrid jgħid. Però jien għandi dritt nemmen jew ma nemmnux bħalma Sandro għandu dritt jew intom temnuni jew ma temnux. Ir-realtà hija waħda. Il-qorti għamlet il-verżjoni tagħha u l-Prim Ministru jiena ngħidu int responsabbli bħala Prim Ministru issa. Edwin Vassallo qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat ma kienx komdu jiggverna minħabba Igrant. Il-Prim Ministru ħass li għandu jmur sena qabel ma kellu jmur għall-elezzjoni, sinjal li ma kienx komdu jibqa sena oħra. Minkejja l-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġeja, Vassallo prova jitfa' dubji dwar din l-inkjesta ta' Maġistrat li ġi maħtur minn Gvern Nazzjonalista. Jista' jkun hemm il-każ li kien hemm xi jeda falsa. Illum hemm ħafna teoriji għalfejn. Għaliex il-Prim Ministru jekk irid li l-pajjiż jieħdu bis-serjetà ma jippubblikax ir-rapport. Aktar kmieni din il-ġimgħa kien il-Whip Nazzjonalista Robert Kutajjar li waqt li kienet jusem fuq il-programm One Breakfast għal li l-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Adrian Delija m'għandhomx għalfejn jiskużaw ruhom tal-gidba fuq il-Prim Ministru bil-kampanja ta' Igrant qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali.